Deputati tal-Gvern għandhom verżjonijiet differenti dwar jekk il-Prim Ministru Joseph Muscat għandux itihom free vote fuq affarijiet fejn tidħol il-moralità. Fil-jiem li għaddew, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija appella biex il-partiti politiċi ineħħu l-kuluri politiċi tal-blu, l-aħmar, l-aħdar u l-oranġo minn dawk id-diskussjonijiet ta' moralità u l-mod kif dan isir huwa billi d-deputati parlamentari ikollhom free vote biex ikunu jistgħu jivvutaw skont il-kuxjenza. Imma minkejja l-appellu l-istedina tal-oppożizzjoni, il-Prim Ministru Joseph Muscat għadu b'fommu magħluq dwar il-pożizzjoni tiegħu. Bid-deputati tiegħu jinqabdu fuq sieq waħda u b'verżjonijiet differenti dwar jekk għandux ikun hemm free vote jew le. Meta mistoqsi dwar voti fuq affarijiet ta' moralità, is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima għamilha ċara li ma jaqbilx ma' free vote. Nemmen li jekk inqisu lil kull wieħed u waħda minna bħala ugwali, naħseb illi hemmhekk konvinzjoni għandna mmorru għal vot mod maqut. Min-naħa tiegħu il-Ministru Owen Bonnici tant kemm mhux ċert mill-pożizzjoni tal-Gvern li ammetta li r-risposta għall mistoqsija hija parti iva u parti le. Ir-risposta tiegħi mhix iva jew le, imma parti iva parti le, jiġifieri dak li huwa fil-programm elettorali. Daka fil-fema tiegħi deputat għandu obbligu illi jimplementa dak li mhuwiex fil-programm elettorali għaliex le, għaliex m'għandux ikun hemm diskussjoni miftuħa. Wara il-grupp parlamentari jieħu l-pożizzjoni tiegħu jiddependi skont id-diskussjoni li jkun hemm. Imbagħad naraw Le mhux qed ngħid imbagħad naraw, tifhimni x'hekk. Il-Ministru Evarist Bartolo wkoll tkellem fuq diskussjoni wiesa imma biex jgħid li free vote fuq affarijiet ta' moralità mhuwiex wertiet. Il-prattika li biha ħdimna fl-aħħar snin kienet li konna diskussjoni estensiva ħafna fil-grupp parlamentari fuq dal-issues. U jiena naħseb li dik hija aktar worth it. Għaliex aktar worth it? Għax meta sempliċement titlaq bil-free vote, ifisser li inti għandek il-pożizzjoni tiegħek u jien għandi l-pożizzjoni tiegħi. Ħafna drabi hemm il-ħruġ ta' emerġenza tal-free vote, aqsem ma fejn niddiskutu. Min-naħa tiegħu il-Ministru Ian Borg għażel li jinjora għal kollox il-mistoqsija u minflok tkellem fuq il-ħolm tal-Gvern qabel telaq minn fuq il-post. Il-Partit Laburista mill-Gvern ikompli mhux biss joħlom fuq id-drittijiet ċivili, mhux biss joħlom fuq il-ħajja li jixtiequ l-Maltin imma jimplementaw jirrealizza kif għamilna matul l-aħħar 4 snin. Ma taqbilx ma' free vote għalikom ġifieri d-deputati parlamentari tal-Gvern? Fil-waqt li l-Ministri u d-deputati tal-Gvern skomdi jgħidu b'mod ċar jaqblux ma' free vote f'affarijiet ta' moralità, l-Oppożizzjoni Nazzjonalista ċara dwar il-pożizzjoni tagħha bil-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija jagħmel l-istess tedina lill-Gvern. U minn hawn nistidnu llejla jekk hux dispost li jagħti il-free vote lill-membri parlamentari kollha Laburisti kif disposti li nagħmlu aħna jekk ikun hemm liġijiet li jaffettwaw il-morali. U naraw issa Joseph Muscat jilqax l-istedina li ħajamillu il-Partit Nazzjonalista. Sa dan it-tant Joseph Muscat għadu siket dwar jekk hux se jagħti free vote lid-deputati tiegħu f'affarijiet ta' moralità.